L-ewwel għafġu u issa jridu li l-poplu jsewi l-ħsara li jagħmlu. Paroli biss, il-gvern stess ġab il-problema bidejh biż-żieda fil-popolazzjoni. Il-problema ta' traffiku mhux se titnaqqas. In-nies li se jċedu l-liċenzja huma l-inqas li jużawha. Dawn huma biss ftit mill-mijiet ta' kummenti li ħallew in-nies fuq il-midja soċjali wara s-suppost pjana traffiku li ħabbar il-Ministru Chris Bonnet, pjan illi kif ikkonferma huwa stess m'għandu ebda miri speċifiċi. Jekk ħanoqogħdu naraw kemm hemm numri, kemm Mussa nilqu l-iskop tal-eżerċizzju. M'hemmx mira però? Miri hemm li jonqsu l-karozzi. Jekk ikun hemm biss persuna waħda li tuħu waħda minn dawn l-iskemi diġà qegħdin aħjar billi qegħdin illum. Ma m'għandkomx mira ta' ammont. Issa rispondejtek jekk tikteb li m'għandix mira tista' tiktibha. Wara l-preżentazzjoni tal-Ministru tat Traffiku ħafna kienu dawk li rrimarkaw kif fl-aħħar snin il-Gvern ippermetta l-karozzi bil-pjan ċiwaj jiżdiedu bla kontroll. Oħrajn qalu li l-Ministru lanqas jaf x'inhu jgħid. Kien hemm ukoll kummenti fuq il-fatt li l-Gvern m'għandux pjan fit-tul u mhux joffri alternattivi bħal proġett tal-metro li tħalla fuq l-iskaffa. Persuna partikolari qalet li mill-lista sħiħa ta' ideati li semma l-Ministru tal-ġbir tal-iskart biss taf tħalli effett, iżda mill-bqija lanqas waħda ma ġab żewġ. Fost il-kummenti spikkaw reazzjonijiet varji ta' nies li timbraw lill-Ministru bħala inkompetenti u oħrajn li jinsabu rrabjati ferm għal kif mexa mad-dilettanti tal-karozzi klassiċi, dan hekk kif jinsabu imxebbajn għal mod li bih il-Gvern attakka direttament lilhom billi żied b'5 snin il-kundizzjonijiet biex wieħed jirreġistra vettura bħala klassika.